Madwar 70 assoċjazzjoni u federazzjoni sportiva rreġistraw b'suċċess mal-Aims, l-Awtorità Maltija l-Integrità fl-isport. Dan sar magħruf waqt l-inaugurazzjoni mill-Prim Ministru Robert Abela tal-uffiċini ġodda tal-Aims f'Santa Venera, fejn intqal ukoll li issa beda l-proċess biex jiġu rreġistrati l-klabb sportivi kollha ta' Malta u Għawdex. Akkompanjat mill-Ministru responsabbli mill-Isport Clifton Grima, Dr. Abela żar l-uffiċini u l-faċilitajiet moderni mifruxa fuq medda ta' 800 metru kwadru. Il-faċilitajiet il-ġodda issa huma aktar aċċessibbli għal pubbliku li jkollu bżonn jagħmel użu minn xi servizz li toffri l-Aims, fl-istess waqt li jintużaw ukoll mill-uffiċjali tal-kontroll tad-doping u mill-uffiċjali edukattivi li għandu s-servizz tagħhom lill-Aims. Dr. Abela annota li sa mitwaqqif tagħha 5 snin ilu, l-Aims qed tikkontribwixxi bisħieħ għall-iżvilupp u tisħiħ tal-isport Malti. Tenna l-viżjoni tal-Gvern permezz tal-liġi li bija twaqfet l-Aims qed ħalli r-riżultati mixtieqa u diversi pajjiżi Ewropej u oħrajn minn kontinenti differenti qed iħarsu lejn il-mudell Malti biex jimxu lejn it-twaqqif ta' awtorità simili. Fl-uffiċini ġodda tal-Aims il-Ministru Grima qal li l-Gvern jemmel li l-isport dejjem għandu jkun mibni fuq valuri sodi ta' ġustizzja, dixxiplina u integrità. Law li l-Prim Ministru Chairman tal-Aims l-imħallef emeritu Antonio Mizzi u l-kap eżekuttiv Kevin Assopardi li semmew il-ħidma kostanti tal-Aims iffukata fuq l-integrità tal-isport Malti.